Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li l-kwistjoni tal-festi li jaħbtu fit-tmiem il-ġimgħa hija każ magħluq. Dan b'reazzjoni għal dak li qalet il-General Workers Union li fil-proposti tagħha l-Budget 2017 reġgħet ipproponiet li festi li jaħdmu fit-tmiem il-ġimgħa ikunu kumpensati b'ġurnata tal-lif miżjuda. Mhuwiex tajjeb li nerġgħu naqbdu kwistjonijiet tal-imoddi illi ilhom li nagħlqu iktar minn 10 snin qalet il-Kamra tal-Kummerċ fi stqarrija ibsa. Żiedet li jekk jerġa' jidħol dan il-mekkaniżmu ta' kumpens se tkun milquta l-kompetittività tal-pajjiż u anke l-produttività. Fi żmien meta l-pajjiż sejjer tajjeb, kull parti interessata għandha tirreżisti l-idea li tibda tieħu l-ekonomija for granted, qalet il-Kamra tal-Kummerċ. Il-Kamra żiedet tistaqsi x'inhi l-loġika wara tneħħija ta' miżura li mingħajr ebda dubju ħallit benefiċċju ekonomiku. Il-pajjiż irid iħares il-quddiem, qalet il-Kamra. Il-General Workers Union taħsibha totalment differenti, anke li xtemmen il-miżura kellha tkun biss temporanja. Il-General Workers Union tħoss li wasal iż-żmien li din il-miżura titneħħa, anke jekk iż-żieda tkun b'mod gradwali. Jingħad fil-proposti li għamlet għall-budget, proposti li qed iqajmu diskussjoni u kontroversja.